L-iskandlu tal-flyovers tal-Marsa, l-iskandlu fejn rajna uffiċjali ta' trasport Malta jisawtu persuna, l-iskandlu fejn kien hemm intħil biex ingħataw il-liċenzji. Għal dawn kollha l-Ministru Aaron Farrugia ma jridx iwieġeb. Dan huwa dak li sostnew permezz ta' konferenzi tal-aħbarijiet il-web tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista Robert Kutajjar u deputat responsabbli mit-trasport Adrian Delija fid-dawl ta' dawn l-aħħar episodi u kif ukoll ir-ruling li fih Anġlu Farrugia ikkundanna l-Ministru Aaron Farrugia għal fatt li ħarab milli wieġeb domandi parlamentari u sallum il-Ministru għadu ma ntalabx jidher quddiem il-Kumitat tal-Standards. Però issa x'sa jiġri? Jiġri din business as usual għaliex ma spajniex reazzjoni waħda min-naħa tal-Gvern, però importanti wkoll li naraw illi dan il-każ ma jaqafxaw u l-għu jistaqsi u jiena b'responsabilità fisem l-oppożizzjoni dan il-każ ħajjiġi wkoll ikkonsidrat biex jitla' quddiem il-Kummissarju tal-Standards. Sa nkunu qegħdin naraw illi dan il-każ iservi ta' eżempju, però jrid jerfa' responsabilità l-Ministru, mhux qisu xejn mhu xejn, il-bieraħ ġie fil-Parlament, frisk daqs ħassa, poġġa bil-qiegħda u qisu xejn mhu xejn. Ma jistax ikun ħbib tiegħi illi anka fil-Parlament nibqgħu business as usual, jgħaddi kollox qisu xejn mhu xejn. Adrian Delija minaħa tiegħu qal li hija ħasra li għandna Ministru tat Trasport li qed jinganna lil poplu għax ma jridx iwieġeb għad-domandi li qed isirulu mid-deputati li fuq kollox jirriflettu s-sentiment tan-nies. Meta sar jaf il-Ministru b'dan l-inċident? Kien ilu li ġara fis-26 ta' Ottubru. Meta sar jaf? Sar jaf dakinhar li rrapportat il-medja jew kien jaf qabel. Il-gazzetti jgħidu wkoll Transport Malta launches internal investigation into incident. Meta bdiet dik l-investigazzjoni? Bdiet ġimgħat qabel? Jew bdiet dakinhar illi kixfu dal-episodju il-medja? Kemm kien ilu l-Ministru li jaf li kien hemm investigazzjoni? Min ordina din l-investigazzjoni? Ftit wara, ċoħe l-għada li ġie rapportat fil-gazzetti, rajna illi kien hemm rubija ta' għall-inqas wieħed mill-persuni involuti ma' Ministru ieħor. Meta daħlu dawn l-uffiċjali illi kienu involuti f'dan l-inċident ma' Transport Malta? Tul il-konferenza tal-aħbarijiet intqal il-Partit Nazzjonalista għandu viżjoni għal dan is-settur iżda fl-aħħar ġimgħat komplejna naraw nuqqas kontinwu min-naħa tal-Gvern u l-Ministru Farrugia fejn għal problema ta' traffiku li mwiet fit-toroq l-ewwel waħħal fil-festi wara fl-inċidenti u wara fil-pulizija li mhux jagħmlu xogħolhom sew.